Taħseb li Matthew għandu dritt jgħidhom daw l-affarijiet li jisma' jiena nħoss li mhux jiena nħoss il-Bibja tajt li tkun gay huwa dnub u għal daqstant jien ma nixtieqx li nibqa' nipprattika l-omosessualità. I mean, diffiċli għax, nifhem l-angolo ta' freedom of speech, ovvjament jiena qed nagħmel l-istess argument. Imma mbagħad nifhem, ovvjament, naħseb nifhem iktar l-argument tal-komunità LGBTIQ li daqgħet jgħidu speċi qed jagħmel ħsar dan il-gay conversion therapy jagħmel il-ħsara mentali kifet dinja xi ħaġa like jekk inti qed għadek fil-snin kind of formattivi tiegħek u just xi ħadd qed jgħidlek li huwa dnub, I mean dak ħajfakjak naqmu xażin, u anka jista' jiffakja lill-ġenituri tiegħek. Fis-sens li naħseb kważi anka mhux qed ngħidlek iktar pressjoni ma hija pressjoni oħra. Għax jekk jiena Kristjan u t-tifel tiegħi ġie jgħidli li gay u jiena nemmen li dan huwa dnub. Għandna ġejna f'punt fejn l-ideoloġija ħataħxi li relazzjoni mat-tifel tiegħi. Però minkejja da jien naħseb li Matthew Grech għandu jkollu l-opportunità li għajda dil-ħaġa. Kif nara jiena. Għax fl-aħħar mill-aħħar Matthew Grech x'inhu jagħmel qed jaqbad għandna testi tal-Bibja u qed jgħidhomna. U qed jgħidhomna spiex ta' wara l-interpretazzjoni tiegħu ta' dawk it-testi. Ifhem, bdejt infittex naqra testi fuq l-omosessualità u hekk fuq fil-Bibja. Biex kważi anzi f'kull twemmin ġudeo-kristjan, ġieri jekk fit-Tora, jekk fil-Kuran, jekk fil-Bibja. Hemm testi fejn espliċitament jgħidulek spiex ta' jekk inti omosessuali. Jekk tagħmel lazz omosessuali nistgħu nħaġruk, ħatmur l-infern għal dejjem, spiex hemm daw it-testi jeżistu. To be honest, dejjem sibta tad-dak dik id-difiża jgħidulek aħna m'aħniex kontra il-gays, l-omosessualità, aħna kontra l-att omosessuali. Allora xi tidhom jagħmlu? U fil-fatti għatriq li għazelu, ġviri, u meta ġi fuq il-podcast u tħadnidna għara fuq biex tabdiet niprofa nifhem jena. Għaxi ma nistax imħalek, ma nistax nifhem kif inti kollok ċertu biologija, ċertu ġibdiet, jena nħobb in-nisa il-mara. Disclaimer. Jena għandi, ma neġi. Imma, ma nistax nifhem xi ġifieri għada nistemba ħonajt daqsek joġbuni n-nisa. U saqsejtilu dil-ħagġa, mu għalli mux għetnajtek, għalli spiex ta' jiena minix naġixxi fuq dik ix-xewqa biex noġob lill-Alla. U jiena dik nara premessa, spiex ta' up to you, bro. Mela, tlaqna?